Journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nsellmilkom u nilqakom għal din l-Ewkaristija, jiena Father Matthew, għadni kemm ġejt ordnat ftit inqas minn xahrejn ilu. U llum din il-ċelebrazzjoni hija doppjament speċjali għaliex bħalma ħanisimgħu fil-Vanġelu l-mulej jibgħat it-tnax. Jibatom sabiex ixandruh fid-dinja kollha. Nitolbu għalina li qegħdin nitolbu matul din il-quddisa minn djarna u hawnhekk ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof illi dejjem iktar nimpenjaw irwieħna f'dan l-impenn tal-appostolat sabiex dejjem aktar il-persuna ta' Ġesu Kristu tixxandar mad-dinja kollha. Ta' dawk id-drabi li nqasna milli nagħmlu dan ejjew narfu l-ħtijiet tagħna. Ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Se nkun qiegħed nitlob il-qudiesa għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali. Nitolbu. O Alla, li provdejt raja għal poplu tiegħek, sawwab fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irrawwem ministri xirqa tal-artali tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien ġie l-ġuħ fuq l-art kollha tal-Eġittu u l-poplu beda jgħajjat lil Farawn għal ħobs. U l-Farawn beda jgħid lin-nies kollha tal-Eġittu: Morru għand Giuseppi u għamlu li jgħidilkom. U kien hemm il-ġuħ fuq l-art kollha u Giuseppi fetaħ l-imħażen kollha u beda jbieħ lin-nies tal-Eġittu u l-ġuħ baqa' jafas fuq l-art tal-Eġittu. U kienu jiġu l-Eġittu minn kull pajjiż għand Giuseppi biex jixtru l-qamħ għax il-ġuħ kien jafas fuq l-art. U waslu li Iżrael biex jixtru l-qamħ flimkien ma' oħrajn li kienu ġew ukoll għax kien hemm il-ġuħ f'art Kanan. Giuseppi kien il-gvernatur fuq il-pajjiż u li kien ibih lin-nies kollha tal-art. U waslu ħut Giuseppi u jxteħtu wiċċhom fl-art qudiemu. U Giuseppi ra lil ħutu u għarafhom. Iżda ġieb ruħu magħhom ta' barrani u kellimhom jiebes. U ġabarhom il-ħabs għal 3 ijiem. U fit-tielet jum Giuseppi qalilhom: għamlu dan u tgħixu
għax jien nibża minn Alla. Jekk intom nissewwa, wieħed minnkom jibqa' magħluq fil-ħabs tagħkom, u intom morru ħudu l-qamħ għal ġuħ f'darkom, u ġibuli l-ħukom iż-żgħir, imbagħad nemmen kliemkom u ma tmutux. U hekk għamlu. U bdew jgħidu lil xulxin, tassew aħna ħatja kontra ħuna, għax aħna rajna d-dieqa ta' qalbu u jitlobna l-ħniena ma tajnieħx widen, għalhekk ġie fuqna dan l-għawġ. U qabeż Ruben u qalilhom, ma kontx għedtilkom jiena la tagħmlux ħsara lit-tifel u intom ma tajtux widen, u issa demmu jrid jitħallas minna. U huma ma ntebħux li Ġuseppi kien qiegħed jifhimhom għax bejniethom kien hemm l-interpretu. U hu dbiet minnhom u beka. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna flimkien, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Faħlu l-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi, għannulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi flimkien, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Il-mulej ixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli, imma l-fema tal-mulej tibqa' dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu flimkien, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ flimkien, ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emmnu fl-Evanġelju. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ l-12 il-dixxiplu tiegħu u tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn. L-ewwel Xmun jgħidulu Pietru, uħu Hindri, u Ġagbu ta' Zebedew, uħu Ġwanni, Filippu Bartilmew, Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad ittradih. Lil dawn it-tnax Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet. Taqbdux triq il-pagani u tidħlux belt is-Samaritani, imma qabel xejn morru fiċ-ċunnaċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' Smewwiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Illum fl-Evanġelju smajna il-lista ta' 12 l-apostlu. U faċli ħafna li l-attitudni tagħna aħna nsar, aħna li ta' kuljum nipparteċipaw b'xi mod fl-Ewkaristija, aħna li ta' kuljum nitolbu lill-mulej. Jiġrilna bħalma tkellem dwaru nnifsu Ġuseppi fl-ewwel qari, ġab ruħu magħhom ta' barrani. Faċli ħafna għalina bħala nsara devoti, bħala insara impenjati, illi aħna stess inħossuna barranin u orba fejn jidħol il-ħajja tal-fidi. Jista' jkun illi ngħidu l-lista tal-apostli lesta, hija kompluta, hemm 12 u daqshekk. U allura ismi u ismek mhumiex parti minn din il-lista. Xogħolna tal-appostolat m'għandux jaqsam ma' dan. Imma il-kelma propja apostli, apostolos fil-Grek,
tfisser il-mibawt, dak illi ma jibqax fl-istess post, dak illi l-esperjenza tal-fidi ma tħallihx magħluq, ma tħallihx illi jżomma liħ innifsu, imma li joħroġ il-barra, illi ikisser il-frontieri, illi kull fejn ikun u dak kollu li jkun qiegħed jagħmel ikun imdawwal mill-preżenza u mill-ħajja tal-fidi tiegħu. Il-mulej Ġesu jsir għalih kollox u f'kollox. Forsi uħud minnkom li qegħdin issegwu qegħdin id-dar, forsi morda, u jista' jkun li tgħid illum jiena fl-età tiegħi jew fil-kundizzjoni tiegħi jiena bliema mod nista' nkun mibgħut, jiena dejjem hawn ġew fid-dar. Imma l-mulej lilek ukoll qed jibgħat. Int li inti nanna, int li inti nannu, int li inti ġenitur, int illi ħabib jew ħabiba ta' ċertu nies. Illum anke permezz tal-mezzi soċjali u permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni tista' inti wkoll tiddedika ħajtek għall-missjoni li ssir apostlu, li tkun xandar jew xandara tal-aħbar ta' Kristu. Hekk nitolbu għalina l-koll biex tassew il-metodi mqarżar tagħna, il-modi ta' kif qegħdin ngħixu, il-modi ta' kif qegħdin inħaddmu l-ħajja tagħna, ikunu metodi ta' evanġelizzazzjoni. Insiru kollha kemm aħna nies li nxandru l-Kristu. L-insara tal-bidu, il-kelma li dejjem kienu jirrepetu kienet il-kerigma. Il-mulej Ġesu Kristu miet, il-mulej Ġesu Kristu qam, il-mulej Ġesu Kristu għandu jerġa' jiġi. Inti ħajtek, anka fil-limitazzjoni tiegħek, kif qed ħaddana din il-kerigma? Kif qiegħed tkun xandar tal-ferħ tal-qawmien ta' Kristu? Nitolbu għalina matul din il-ġimgħa biex dejjem aktar narfu li aħna mibgħuta, li l-mulej qed jagħmilna xandara tal-ferħ tal-qawmien tiegħu. Il-mulej Ġesu fl-Evanġelju għalinna illi hu ser jipprovdina dak kollu li għandna bżonn, u għalhekk jew resqu talbiet tagħna u nitolbuh il-ħtiġijiet kollha tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja sabiex tħabbar il-bxara tajba tas-saltna fil-faqar u fl-umiltà. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li m'għadhomx jeżerċitaw il-Ministeru Saċerdotali li rċivew sabiex il-grazzja u l-ħnina ta' Alla takkumpanjhom fl-għażliet li jagħmlu fil-ħajja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal min qiegħed isofri fir-ruħ u fil-ġisem sabiex it-tbatija tagħhom maquda mal-passjoni ta' Kristu tqaddes u ssaffi lill-Knisja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina li qegħdin nieħdu sehem il-mejda tal-kelma u tal-Ewkaristija sabiex il-fidi tkun aktar qawwija mid-djufija tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll illum mod speċjali għal dawk iż-żgħażagħ li l-mulej qed isejħilhom għal ħajja saċerdotali u reliġjuża sabiex jilqgħu dan l-impenn b'ferħ, b'entużjażmu u joffru l-ħajja kollha tagħhom lill-mulej sabiex ixandruh sa truf fl-art kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fiskit ta' qalbna irresqu talba personali tagħna. Ġeddet mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek fil-Knisja sabiex safja u bla teba' quddiemek tiċċelebra f'din l-art il-liturġija illi tantiċipa il-qima li tingħata għal dejjem lilek fis-sema bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej il-qattalb u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fil-att u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej għala tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xerm sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fi ħinata lina bħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġija tiegħu. Brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Iljun, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu
waqqadhom jekk il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin. U għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih infawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu dik it-talba li għallimna Ġesu stess li fija nitolbuh li jkun dak li jritu. Nitolbu llum li tassew nagħmlu r-rida tiegħu u nxandruh fid-dinja kollha. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek. Inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Sant inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek, eħlisni miħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidil l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan tar-ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Smajtna mulej bil-ħobs tas-sema, għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba, iż-żerrija li inti xxerred bil-kotra fil-għalaqa tal-Knisja tiegħek, tikber u tagħti l-frott billi ħafna jażlu għalihom infushom ix-xorti li jaqduk fl-aħwa kollha bi Kristu Sidna. Amen. Nieħu l-opportunità li nkompli nħeġġeġ il-poplu Malti sabiex dejjem iktar jitlob għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi, missjonarji u anke tal-mużew sabiex qatt ma jonqsu nies li fid-dinja kollha ixandru l-Kristu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ci siamo. È iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità. Sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talbtana eħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' talbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna,
Eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna. Għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, taħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħel isna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek ingħidu, għaliex aħna nturufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott l-imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħel isna mid-deni Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbi. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Paraċ tal-migranti. Itlob għalina. Paraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa u Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlisin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarriż tal-feddej u għaruż tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina.
San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu Kristu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.